Valletta Green Festival mil-ġimgħa 6 sal-ħadd 8 ta' Mejju. Festival ta' kuluri fi Piazza San Giorgio. Ċelebrazzjoni tal-450 anniversarju mill-Fondazzjoni tal-Belt Valletta. Ejja flimkien mal-familja u esperjenza l-infjorata fi Piazza San Giorgio kif ukoll il-ġonna tal-Palazz tal-Arċisqof u tal-Monasteru tal-Klausura ta' Santa Katarina. Valletta Green Festival fis-6, 7 u 8 ta' Mejju.